Mhux kull marda li tista' tiġri f'xi ħadd li ħadd il-qima hija neċessarjament ikkawżata mill-vaċċin. U qed nenfasizzaw qiegħed nirreferi għal każijiet ta' trombożi. Il-kap tad-Dipartiment tal-Mart Infettiv, il-Professur Michael Borch, spjega li l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini ma sabitx rabtiet bejn it-trombożi u l-vaċċin tal-AstraZeneca. Fil-fatt, il-European Medicines Agency, u għawet nitkellem speċifikament fuq il-vaċċin tal-AstraZeneca, għamlet riċerka estensiva fuq il-miljuni ta' nies li diġà ħadu it-tilqima tal-AstraZeneca u ħarġet dikjarazzjoni ċara u tonda li m'hemm l-ebda assoċjazzjoni bej it-trombożi tal-vini tas-saqaj, dik li bl-Ingliż ngħidula deep vein thrombosis, inkella trombożi tal-arterji tal-pulmun, pulmonary embolism. Il-Professur Borch kompla jispjega li trombożi f'pajjiżna mhux kundizzjoni inkomuni. Daw jiġru isu 80 każ kull 100,000, jiġifieri kull ġimgħa aħna jkollna 6 każijiet f'dal pajjiż on average ta' trombożi tal-vini tas-saqaj. Mela allura huwa jista' jkun ikollok każ li b'kombinazzjoni xi ħadd ikun ħa it-tilqima u mbagħad wara għal raġuni kompletament differenti taqbdu it-trombożi. Hawnhekk għamel referenza għal dak li qed iseħħ fir-Renju Unit fejn dan il-pajjiż jinsab fuq qudiemnet fid-dinja bl-ammont ta' persuni illi tlaqmu bil-vaċċin tal-AstraZeneca. Laqmu iktar minn 20 miljun persuna. Għandhom notification system eccellenti u mija sabu 79 cases, 79 każ li minnhom kellhom 19 il-mewt. Jiġifieri inqas minn wieħed kull miljun. Għalhekk il-kap tad-Dipartiment tal-Mart Infettiv ma ħalla l-ebda dubju dwar il-benefiċċji tal-vaċċin. Sabu li bit-tilqim li taw b'dawk l-20 miljun evitaw 6,000 mewta. Jiġifieri meta inti qed nitkellmu fuq it-tilqima tal-COVID. L-għażla mhijiex noħodix jew le, imma l-għażla hija jekk ma noħodix ħanesponi lili nnifsi kif qal id-Deputat Prim Ministru għal riski tal-COVID li għadhom hemm, narawhom u l-konsegwenzi tagħhom.